L-ex uffiċjal tekniku tal-Gaming Authority Jason Farrugia kien trasferixxa eluf ta' euro f'kontijiet ikkontrollati minn Yusuf Galja u prova jagħmel bypass ta' sistema wara li ġie informat li kien taħt investigazzjoni. Dan ħareġ mill-qorti kif il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek bdiet tisma' l-evidenza fil-kawża kriminali kontra Jason Farrugia, l-ex uffiċjal tal-MGA li qed jiġi mixri flimkien ma' martu Christine b'ħasil ta' flus brabta mal-ħidma tiegħu fl-awtorità. Fit-tmiem is-seduta tal-erba' il-koppja ngħatat il-libertà proviżorja wara li l-qorti nnutat li l-Avukat Ġenerali ma kienx oppona tal-bit tagħhom għal ħelsien mill-arrest. L-ewwel li xehed kien l-Ispettur tal-Pulizija Thomas Zammit mill-FCID illi spjega kif fil-bidu ta' din is-sena bdew investigazzjoni dwar Jason Farrugia u l-eks impjegat tal-MGA li sar konsulent tal-gaming Yusuf Galja u mill-ewwel der li Galja kien għadda 177 transazzjoni bir-Revolut lil Farrugia fejn ittrasferixxa ammonti li jvarjaw minn 170 euro għal 20 ta' eluf ta' euro kull darba. L-Ispettur Zammit xehed kif il-Kummissarju tat-Taxxa informhom li Farrugia kien iddikjara biss is-salarju tiegħu tal-MGA bħala dħul tiegħu. Fid-dawl ta' dawn il-provi u l-fatt li Farrugia u Galja kienu diġà suġġett ta' investigazzjoni mis-Cybercrime Unit ġie konkluż li kien hemm biżżejjed raġunijiet biex jinħareġ mandat ta' arrest. Il-każ issa ġie differit għal tnejn li ġej. Il-prosekuturi Francesca Refalo u Nathaniel Falzoni rappreżentaw l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. L-Avukati Alfred Abela u René Darmanin kienu avukati difensuri għal Jason Farrugia filwaqt li l-avukat Lenovella der għal Christine Farrugia.